grazzi tal-li edin fil-reporter maħna fil-studio il-ministru Tonio Fenek fej se nitkallmu dwar il-proposti, il-proposti mux reċenti imma t-istatieta għadhom friski tal-potenzialisti. Kif kol xem għara il-kosting sa dawn il famużi famuzi proposti. Importanti nejdu li jekkenem xaħġa pozittiva Mata jitkelmu l-politiċi li b-differenza man ħammessin ilu Kol ħatiti prova jidġustifika Min da innis, tal li isu, li isu kompeti, minn fej se il-flus. Imman kun korret li nejt li jemda perċezzjoni fost nis mux fil-konfront tal potenzjonista stabis, għan fer. Li għetjina ta' uwis għaffarijiet, li jisu kulħat ti kompeti, biex jgħara li minn nis ta' jgħati liktar. Ma ta' sviġi dinja petizjoni tista tkun perikolu za' partiti mux pissa l-partit nazjonalista. Min ardubju, aħna maħni xawnek pala partit nazjonalista u jenna men laqas il-politiċi. Ma' nan għawnek jisna fuq monti minsa jiprova, e, min sa' jiprofa joffri l-aktar proposti attraenti pero li mu sostenibbli. sostenibli. Min għal-ohra, ed prezentaw program ta' ħidma ta' gvern ta' U għet jistenna min partit politiku il-ljib għajuri li għandu ċertu viżjoni għal-pajis, li għandu ideat ġodda, u għandu u elementa evoluzzjoni ta' dak li wettaqna u kif san' komplu U danu il programm elettorali tal-Partit Nazjonalista l lista ta' xewqat, imma fil-fat program għab imsejjes fuq numru ta' prinċipji. L-għawel, li l-finanzi ta'na jridu jibgħaw fil Imbaħt minnem jemerġu it-tlet prioritajiet. Iridu Ir n-investu fi fis xol fi s u għallura l-kualitat ħajja ħajatana u l-edukazzjoni li fl-ħar mill-ħar tibqa il muture u biex noħol u x-xol. Mela il-program tana u għimsejjes, l ħriġna manifest li kien il-prinċipji li fuqom senfasslu. Għriġna l-program, il il-proposti tana u propju il-lum jen f tal aħbarijiet spiegajt x-sa jiswew dawn il-proposti u kif dawn il-proposti sa jikomplu jżommu il għada finanzjarja tal-pajis fuq livell ju għassot u sostenibli. Jekk mhux hekk, allura naqbel miegħek. Hija biss tiġrija ta' min se jagħmel l proposti bid-domanda kemm huma sostenibbli. Il-Partit Nazzjonali bli jagħmel illum xi ħaġa ġdida rritnajt, ngħid sejjer qatt ma fl-ebda elezzjoni. Ma ħriġna dokument id-detaljat Miżura miżura kem sa t kull-sena u kif x-passi sa nieħdu biex dik namluwa waqt il-inkomplu inn-naqsu il-deficit. Jena je je naprezza l-fat li għetisir d-l-attentat, jo dal l li u għet jikostja l-affarijiet. Ma u għet u koll għet jimmagġina, għet jimmagġina, għet għet jimmagġina, se konna l-kabbir ekonomiku li mu se forma ta in-top li d-dajn se jidġi għansi d-dajn mu se d-dajn se u nafu il-pista d-dajn il-pista d dejn se ma nafu mill l-esperienza li ku għaziju għal kul għvern mu xin bis fil-kufon tal-għvern nazjonalista jisiru ovjament ċerti targets u bat metan ġu għassi unno daw targets ma ma taħsbux, ma taħsbux li forsi n-nis iktar japprezzaw, japprezzaw li jintom titkelmu fuq il-kapacita li kelkom finanzi fis sot fil-ħamessin li ġej li U li ma tistawx t lil li l-ma jisfen? Ara, la għonnet, Sejvjer, irrit il-programm elettorali taħna u għamibni. Fuq stimi tat tkabbir ekonomiku realistiċi ħafna, għaliex? Aħna kif prezentajt fil-prezentazzjoni, il-Partit Nazjonalista b'dan il programm qed jimmira li l-ekonomija inkabru għaf termini reali minn 2.3% nibqgħu tilgħin sa 3.6%. Però l-istimi ta' x'jiswa l-programm u jekk x-sostenibli, sostenibbli, mhux qed nieħduhom fuq dak il-benchmark imma għanzifu fuq benchmark iktar bax, livelli ta' stimi, iktar baxxi ta' Iktar tnejn u tlieta iktar konservativi. Għalix, għaxu rridu natu serħan il-mohinnis, il-li maħnix etnajdu kapaċi namlu għom billi labna bil-figuri u lejna l-istimi ta' tkabbiru, e ovvjament e kallura meta mux veru ma jimmaterializzawx, il-program għandu mizuri konkreti, 215 miljon mm biex nejnu s settur ta' turizmu l-MTA iġib iktar turisti. Dak seħlu iktar xogħol iktar attivita ekonomika. 100 miljon l-fabriki ta'na. U għallura l-fabriki ta'na sa' jespandu, jikbru u għallura reħadmu aktar iktar xoħ l-kabru l-ekonomija. Ġvijem il-Mizuri biex nilħu tkabbir kabbir ekonomiku. Pero fuq iġħdimna l-istimi ta' nefqa l impatt fuq id-deficit u ma fuq isu Min kejja dawk il-mizuri, kiku dawk il-mizuri mandom li b'dan pat, xorta nebqaw sostenibli u ġejna li xorta nebqaw sostenibli. Kienna esperienza ta' din il-leġizlatura, kif għattajja Il-li din il-leġizlatura ħriġna bi program il-li kienet jist ma tkabbir ekonomija u riduzzjoni ta' deficit u li għanki noħol u bilanċ fiskali f'din il-leġizlatura. ġara bil-maqlub, kenna li ikbar krizi fid dinja illi waslet pajizi ġirintana nħarsu lejom, arkub propju da reġran et kontet na raftit it televizjon taljan u koll kampanji elettorali Mario Monti li kien prim-ministru fil-diskors tijow għamel arko balena ek u u kienem miktub fuqa xie darba fil kienem miċxol Aħna mannix għalfejn għajdu għek f-pajizna, għax aħna b'ajna nuħol u xogħol Min l li għbar krizi li kena fid dinja Kena namlu deċizjoni differenti il programma elettorale tana wetta nel collo però spassna ra differenti <coughs> ovviamente collo bsonta giusta imma dak li wedna wed taqniħ sejvjer. U wed b'mod, b-mot, għanzi għanki fċertu sensa minna mizuri li ma kienuċ fil-programm elettorali, pal per eżempju l inċentiva li ħadmet kienet suċċess kbir ma njegoċ jizzar li ma jimpiegaċ iktar minna xar minn-nis intuħt na ista ta' 25.000 euro. Il-Micron Vest, il ma kienuċ fil-programm elettorali minnħabbar krizi. U tatna il-rezultati ġivlaħar mill laħar. Inza taħmel previzjonijiet, pero il-gvern tibqa hands-on. Eġivri jinti tibqa taħra il-li l-ekonomija tibber għat uħlu u tiħu mizuri addizjonali għak kam-żon. Lillin mil-fat li ma jemx li komparati ma pajiz oħra, Malta marret ferma ħjar u kienet kapaċi kapaċi tilqa għal-moċ. Jibqa l-fat li jem problemi strutturali li li fda pajjiż għadna ma solvejnix. U marriċ nerġa nsemmi imma muxax għax semmu għas of ma l-parteċipazzjoni ta' nissa fuq il-posta xoħl. Kifu koll il-problema, il-problema li se tizdit maħna il-fat li iktar ma jaddi zmin, iktar se problema ta' nis li li se jitlu fil dinja tal pensjoni Iktar se il-problema, il-problemi reali ta' pajis zajr li jieti xieħet jikberu kol fil sessin li li min da kollu, minn da l wedit min l-weddit, weddit li jettejdwin, aħna sen komplunżommu dak li għamilna fil-passat. Intom xtistaw toffru aħjar issa aħjar mill-li jett joffri il-parti laburista, għax il-parti laburista saċertu -il punt, għabel maħkom fuq il-budget, ġivri il-proposti taħkom fuq il-budget, lest biex implementom li falxie oġġet zaħir, kustjonijiet kważi ta' ta' regali għajan sejjan huro mek kwaħzi għatpar ma' xorċin. Ma differenzi mod anke fuq l-enerġija, fuq l-enerġija għat ta' ħin, ta' temp, ta' ma' ta' zeta. toffru għahjar mil borista ta' proposti jem ħafna similitudini. Bħx tista' u toffru għahjar mil part Laburista? borista Kħedis kollu salf naħseb, jekk il-partit Laburista borista jippreżenta suppost bidla. U qed jajt li kapaċi jamel għahjar mill jiet Aħna, Naħseb id-domanda mux li li tit-tamela. Gwer nazjonalista għandu trek rekord. L-ingravata blu il-partit nazjonalista dejjem li u għal partit tal-Lejber li jti jiprofa jilbes l-ingravata blu biex jider li jisu dak li kapaċi jgħamil gvern nazjonalista, issa kapaċi jgħamlu. Sissa imkien madu u li kapaċi jgħamlu aħjar, għanzi sissa bil-maqlub frejjeċ rajna mil partit laburista, per eżempju, dwar il kontijiet ta' dawlu l-ilma. Il-proposta li jgħamil il-partijt laburista, zgur miex sostenibli. U ħarġet bil-provi mill-konsulenti taħħom stess fejn il-konsulenti taħħom id-DMV il Kima għalulom illi inġibu il-gas bil-pipeline. U jen għandi għawn propju il-prezentazzjoni il, il taħħom, di, mil-page mil taħħom mux id-DMV kima għalulom il-li l-pipeline tal-gas, il-prezz tal-elettriku tħana jkun irħas min dan il-proġett ta' 600 miljon il-li lat-istatwet uf-sentejn u wiz-għanqas t li kollok prezz fissa laħħar snin tal-gas, għadu maġaba minn imkien u għa effettivament fattibli għanzi, KPMG għalu. Illi jolli il kontijiet b'ħamsa fil-mija meta tieħu l-ispiża kollha illi qed jgħidu tit tagħmel f'dan il-proġett. Immura l-proposta. Llura għall-punt, inti tista' attakka forsi l fatli li huwa ħjar gas termil jew gas pipeline u nissan nibqa' għaddejjin. Imma jibqa' lfatt li l-messeq ċawlieni tiegħek anke falfu f'diskors f'daw l-aħħar tliet ġimgħat kien, mhix kwistjoni ta' bidla fluxugħ, hija kwistjoni tat-trekord tagħna. Ma' t-rekordakom u koll, kellu problemi, problemi, kienem affarijiet li different tell til t-ilfuħafna għal-as-presentament, t-ilfuħafna mill appoċ għal ta'kom, Kiko, minn-tomx, kiko għal dejmi fuq fuk-fuk-moġa pal-issa, kienem xie si forma ta' sentiment negattiv fil-konfront tal-Parti Nazjonalista, dak is-sentiment negattiv. Kif se tirpoħ lura? Blim argument, b'dan l-argument biss ġifieri. M'għandix dubju li hemm ħafna affarijiet li stajna għamilna aħjar. Però għamilna ħafna affarijiet li huma tajbin ukoll. Kiku pajjiżna qiegħed arku bteħ bħalma huma il-pajiz l-oħrajn. U allura meta tieqaf għal mument u tqabbel fejn wasanna aħna f'din il-leġislatura ma fejn wasal ħaddieħor. Jina niħu gost il-linnies iktar tinkwitom jekk l-arriva ta' sarx fil-ħin. Li nitkelmu fuq li i kif san tejbu x-xogħol u nneħħu ċertu prekarjat u ċerti affarijiet oħra li qed nitkellmu f'dan il-pajjiż, nieħu gost li qed nitkellmu f'pajjiżna kif sa nagħtu t-tablets lill-istudenti tagħna mhux it-tablets tal medicina tajjeb għaliex sfortunatament kien hemm xi persuni ħasbu li tablets qed ngħidu kif san nżaw dan l-istrumenti għall-edukazzjoni <coughs> U mux kif qed jġri f'pajzi oħrajn għet fl-edukazzjoni il miżati għet iżuduhom għon fl-universitajiet. Ximertu, ximertu. Dan il-gvern kellu. Issa jekk kullħat tembara rikonoxxija xirikonoxxija l lazla li jridu jgħamlu n-nis. Minti bdejt li minn punt. Jekk iġġiġ partijti li għet juffruwa pratikalment l-istess. Jina id-domanda li namel mela għalix t-biddel? Għalix id-differenza i maħna ta' Il-partit nazjonalista jtijk tranquillità, is-serħan il-moħ. Ma għana memx sorprizi. Namlu budget, noħorġu dokument għabel il-budget biex intuk xtifem fej sammorru. Niddiskutuħ, għabel, inkomplu niddiskutuħ, għabel ma nfassluħ. Tajjeb, kullu reforma niddiskutuħ. Jistaj kumma taqbilx ma kollox. Imma diskussjoni, idjalogu f'dan il-pajis, daħalniħ b-mod strutturat u jahdem. Effettivament, ma għana memx sorprizi għandek s-serħan il-moħ li jekk inti fissettur tal-negozju Il-gvern sa s-sibu jekk int ħaddim u l-fabrika sa tidħol fl-inkwit, il-gvern sa jkunem biex jajn dik il-fabrika, biex jint ma titlifx is xxol, dan trek rekord li sar. Muxet nitkellem fl-arja. Joseph Muskat, il-partijt laburissa, x-trek rekord għandu, meta l-istess persuna illi suppost għet ifassal il programm elettorali, x-sissadna marajnijx, s l lejber għadu, jajjarna li aħna muxet għet bil-proposti. Publikajna il-programm elettorali, il-kostings tal-programm elettorali, U l lejber għadu bax, mux biss għadu imma innis nis madwaru u ma' nis l-antiki. U għar minnek, il-proposti li għet johroċ il lejber anki il-lum ħarġu il-proposti ta' xol, ti' realizza memxen ġdijt, pjuttost, ma' jaqbaċ mizura li għamilna, jow jaffiġa, literalment, jaffiġa u ġi il Iħalsu iktar tasġa, għax ma għafx iżatta menċ et jiproponi, kik u vera kellu miżuri il-mizuri kiveti jajtu. Jowin kella jgħabbaċġa ħaġa li għamilna u jiprofajt jgħat intendre di ma sa u. Ma di jgħak l-affarijġa saru proponi li raċet l-nis barra. Un semmi ħemel ta' mizuri. Li propona l-lejber li jgħu saru jow eddin fil-budget ta' din is sena jow ma fil-programm elettorali ta' għana. fil ta' unek għal-break propogitar, jow li li tisaw taraw repetizjoni għal programme programm fuq YouTube, Kif kol fuq mododay.com.mt, u tisaw kol ta' ddu l-kommenti, kem jisakun kommenti, kommenti konstruktivi fil-Facebook page ta' għana. Neħġon kunu ma kon għara break propogitar. L-Uraf, Reporter Miej, Sever Balzan, il-Ministru Tonio Fenek, konna kermu dwar proposti, dwar il kostings e jenet iktar dwar it-temi principali ta' n-nis. fl l ħar l-nis, n punt importanti l-nasab maħreċin kun xijaref, imma uħadam l-affariet li uħorġu mill-sondagġi, u mux n-semmejt ċifri, imma concerns. I għavjament il-kustjoni ta' stabilita', n-nis iħobbu l stabilita u n-tom l min mill-iktar affarijiet favurikob, pala partin sanista, ija il-fat li t-istabot li ma taqbiex, imma em-element ta' tranquillita'. Użajt il-kelma mot, sottolinjajt il-kelma tranquillita. Imma ma taħsibx u kolli, wasanna f-punt f'dal-pajis, u d-dil-kampanja elettorali forsi t ukoll kolli dikolla, li id-diskussjoni politika miex ija pjuttos tranquilla bil-leċezzjoniet ta', ta xierba eh, situazzjoniet remoti. Li tranquilla, sa dovuta għal-Partenzalista, dovuta għal Laburista li ċertament maddux l-Partenzalista li, li, ma li kien Ema, di tranquillita, tista u kol ma tkunx xiexju, għaxin nis, eħossu għon tranquilli anyway. Xie, kif, kif taqra Minar dubbio, che ja campagna elettorale sissa è ja caratterizzata da una campagna che è ja basata su discussione sana ta' proposti e, differenti che vengono messi e partiti. u li effettivament allura qed toħloq fora ta' diskussjoni iktar milli forsi sempliċement tajjir slogans li n-nies effettivament jaqbdu l-catchphrase imma ftit is-sustanza. Naħseb f'din l-elezzjoni u ħaġa tajba u pożittiva. Illum qegħdin nitkellmu fuq iktar sustanza. Mux proposta, kif sa titwetta, x-sa tiswa li l-pajis, x-differenza sa tamel fil-ħajja ta' n-nis. Dini ħaġa importanti ħafna. Għalix fl-ħar min l-ħar, n ma jivvuta fuq ħaġa waħda, sejvi reġveri, inti jem numru ta' iċxjus li tivvuta fuqom. L-iċxjus illi li min l-veċin, immediat, imma iktar ma tersaq l-elezzjoni ġenerali, id-data tal-elezzjoni, jenis jibdew ħarsu kolle jil-stampa ikbar għalix inti mux sempliciment kif sa taffetwa li direttament, imma nis jibdew japprezzaw, jekk il-pajis kollu mux sa jimx qoddim għalura em riskju anki li dak li għandi jiena nitlef, U din, naħsepp jgħat tema li tritt toħroċ iktar fil-kampanja elettorali. Għalix, mwix biznis as usual, any government, ma' għalix il-għvernijiet għandhom impatt politiku fuq il-pajis. Inti meta tiltaqman għaman nies u naħsepp li mux bis tiltaqman n-nies, imma tismaw koll xħet jajdu n-nies fil-partijit, inti intfajt. Fil-frontline fil-kampanja Lettorali, ma tistax tgħid li inti sideline, anzi fil-frontline, minkejja l fat li marbaħx il-deputy leadership, you're at the front line, you're at the forefront, ġifier ċertament. O inti naħseb tinduna li minkejja l-affarijiet positiv li qed proponu, ma ċertu issu segment iżda ma waqajtux il-ħitan jo ma' miltux il-pont kif għalfej sejr nixxilkom tibnu dal-pont, dal-segment li jow tilef fil fiduċa fil-partizjonista, jow il tal jow li kien sidelined minsi? Kif se tibdi bil-għal punt? l għanet nibda biex najt li għandi mux bis esperienza ta' statistika, għax esperienza ta' statistika u servis għanda validi wieħed għu għetri o għot attent, għali għaw Pro għandi u kol persuna li namel ħafna house visiting, iġvina ndur il-kostituenti fil-distretti tijaj u li għallura naprezza l-xjuż li, li kunu t jitkelmu dwarom in-nies. U il illi minix għet insip mewġa kontra il-partijt nazjonalista fl-istess livelli li forsi qed juru ċertu servejz. Ma jfissirx ma tiltaqax ma' nies illi jgħidulek nixtieq fuq dik l trattajtu s-sitwazzjoni aħjar. Jew li jena kien hemm ixxu pretendejt xi ħaġa dak, però ma jfissirx neċessarjament jien mhux sa nivvota lill-Partit Nazzjonalista bħal kull elezzjoni tiltaqgħu wkoll ma' dawk in-nies illi minħabba raġuni partikolari jista' jkun lek jien però mux sa ne vota. jow addirittura sa Pro il-trends li jinnara l dzjarat fi djarti għaj u ma trends normali jinnara u elezzjoni ġenerali. Meta tiltaq maċaħat li, meta tiltaq maċaħat u, u, u... kollu argument, argument validu. Argument validu. Imma maħat peċi, per eżempju, bil-mod kif jintu l-onararja, jina naħseb li, li, li li miskom kontu iktar inkomunikat maħna mux kull ħamis. Inti kif ti Kif ti Ma, hand on heart. Inti min tix jibni li li zomlura min li tajt kelma, xe kol tan tanka tajt kelma Ma, ma, Elej Hela, jina, dejm ne provan kun onest ma persuni li nta għamaħum. Un nis il li l meta nazjonalista meta jizbalja jirrekonoċi. U din differenza kbira bejn il partit Nazzjonalista u l-lejber, ta' muskat, aħna ma' nuqoduċ nistennew 10 snin, joħ 15 sena, biex nerealizzaw li fena kada il-pajis għamil il-ġit, jow li kintajjeb il-pajis na fl-Unjoni Ewropea, jew li kien tajjeb li naddottaw il-munita euro, il-Uterns kolla il-li jamel il-partijt laburista ta' Joseph Muscat ma kenniġ bżon 15 sena meta ir-rekonoċxena il-li zbaljajna bl-implementazzjoni ta' kif għamina l-onorarja meta zbaljajna fuq per eżempju l-implementazzjoni ta' per-exempju ċerti rotot ta' trasport publiku dejjem re rekonoċxena l-zbaljitana u rrimedjajna għax nipqaw partit miftuħ il-kritika nismawa, nil-qawa u jekkem bżon imbidlu, nimbidlu. Per eżempju, l-lum, kienem xaħattu għalli fil-press conference għalli ma kif intom ma kontu Ill il illi mux sa tneħuwa, il-taxxa fuq il-minimum wage, jo għahjar tneħuwa, jekk morru għattahriċ, għalli xissa il-tajdu sa ir irrespettivament. Għalli ġana partit partijt nimpikaw. Meta t-istmadi, tiswa sa t-iswali l-pajis 8.000 u meta aħna l-minuqijat fil-minimum wage diġan opportunita ta-tahriċ illi t-istatiħ 25 euro fil-ġima għal-sicċur intuħ 600 euro sanu otjiena najtħan intasċa biex njiħu 40 euro iġvijħna d-dajjem sensitivi għal-dak li jtjajdu n innis u fejn n-implementaw u dan u propju id-differenza bejn il-lejber ta' Muscat u il-Partit Nazjonalista. U jenna naħseb li meta' niste tkellem b'dan il-mod, jirrikonoxu illi in the bigger picture, jekkix fl-edukazzjoni, jekkix fil-saxħa, il-ħol intaxxol, l-ambient, il-sigurta' fil-pajis, ħafna issues z-stabilta' semmejt inti, l-ekonomija, jirrikonoxu li l-Partit Nazjonalista is a better safe pair of hands. Aħna tista' tafdana, intuk it-tranquillita' u l-perspettiva u l-opportunitajiet. Il-Labor emmi xus il-li jider ikun aħjar minnom imma meta tpoġġi fl-insiem, metta tpoġi fl-insiem, aħna ħjar, xtaħdem kontrina, il-li nis li ilna iktar ilna ħafna em. Pero, nerġanajt, mux il-nis ilom għax il partit jekin ħarsu leħ, u għapartijt il-li huwa reġuvinat ħafna, kabinet zaħir, viġi kab il kapri li għandu tim zajr, madwaru u naħsibx li t-qisni bħala ujħet għanzjan, fleta, ta' 43 sena, u naħseb li għanna ħafna enerġija xin komplu natu l pajis u għanki aktar opportunitajiet. Lidin mil-figuri li jinti ovjament numbers men, ġifiri ħajtek koll ovjament ħaris li il-figuri u t t-tifem il-figuri u t-għala xinu laħjar meta t-ħaris li figuri u t-analizza tal-Franzi għalek emmu koll għaffarit li huma marbutin ma reformi istituzzjonali. Reformi istituzzjonali, fadlina t-let minuti u jien nixtieq li nagħlqu biha. Ħafna forsi ma jifhmux l-implikazzjoni ta' reformi istituzzjonali. Ma qed nitkellmu fuq il-ġudikatura, qed nitkellmu fuq l kontabilità fuq il-konflitti ta' interes, fuq it-trasparenza, fuq li n-nies jgħidu flusi qed ġust. Il-Partit Nazzjonalista kif jista' jibni imqar fuq l-izballi li u stess u jimprovja fuq da s-settur. L-ONET, il-Parti Nazjonalista fil-Gvern, kien il libena l istituzzjonijiet jitta dan il-pajis. L-Ombudsman, l-Auditor Ġenerali, il-Public Accounts Committee, U l-istrutturi l-oħrajn kolla ħloqna l-Kommissjoni kontra l-Inġustizji, u diversi istituzzjoni l-oħrajn, anki riformi fil-Rati, pal-Tribunali Amministrativi, biex li ċittadin kemm jistajkun intuħi s saħħa il-poter li kontrolla u koll li l-politiku u l-gvern. E m x-namlu, e m namlu Alek fil-programme elettorali, etnajdu li rridu n l-pieni kontra l-korruzzjoni. Għalek etnajdu u koll li ftak li in tal-gvern, inwafqu istituzzjoni independenti fiskali li propju il-rwol taħħa ikun li tara u li tissenjala jekk il-gvern u xmiċi ma l-obligi fiskali tijow jow le. U titkellem publikament, mux isu bil ħabbi imma għanna istituzzjoni independenti li tara dan. Iġvi jekk taħra il-program elettorali, il-sigurta fit-toroq, Najjeb li għalina hija importanti ħafna f'din-programm elettorali qed naħidu Sa nimpjegaw 200 pulizija iħor, probab apposta biex ikunu on the beat. ma madwar il-blitu l tana mux paċe fil-biss, paċe fil-em problemi u ridun ta' sigurta u sa' nitfaw wiktar rizorsi. Imma mux enbis għax il-kriminalita mux enbis minni moru jisur uħġobelti ġobel tijaw raħal iħor f'pajizna u kolli il-sigurta u għallura sa' ninvestu iktar fil-sigurta bil-inżidu il-korp tal-poluzzija b-mitejn uffiċjar iħor propju għaldan il-għan. il-program taħna altru li memx il-ridun komplu l istituzzjonijiet Waqt il-li dak li ġabdejna fuq irri il blower act diversi liġijiet oħrajn, li ġabdejna fil-parlament, ovjament, musta nabbandunaw da dakuma proposti taħna li rridu nkomplu inwet l għom. Laħħar, laħħar mistoqsija mod telegrafiku, edin, edin laqqas il-ħakna il-raba ġima tal-kampanja. Kampanja tu ila, u li aħna l-ġurnalisti u l-politiċi hin kollu, hin kollu jitkelmu Kampanja tu ila. Għandkom l li tibqaw l-erba ġemmat uħra, iktar minn erba ma istawx namlu motiħor. Dikija realta, dik il-kampanja u ridunatu semna. Il-riskju gbir ta' kampanja twila u l -l li li tkun id-diskutajt fil-bidu, sa tasa l-elezzjoni kun un-tesew. Għaxin nis l-attention span taħħum il-rejalta ħatibqa xsajinat fl-ħarġima fl-ħarġimatej dik il-kampanja. Dan huwa riskju vera ta' kampanja tujra paldi, man dubju illi jakinti t fil-messagġi tijak matul il-kampanja l-ħarġimatej un-baħt il-messagġi uħroċi ktarċar. N-ringazzijak tal-li ġejt mana, għonek dajmi kollin n biex n ktieb marbut mal-politika, ġiviri un-na N-nagħazzak tal-li ġejna. N-fakkarkom li t-sluraw ripetizjoni tal-reporter fuq YouTube fuq kol moltotetei.com.tmti u kommenti tal-kom fuq Facebook. N-nagħazzak tal-li kontu maħna.